F'daqqa waħda bdejt inħoss uġġieħ kbir fuq il-xelluk ta' wiċċi u n-nervituri ta' wiċċi bdew jiġawni u mnieħri kont naf li xi ħaġa minn imnieħri għax beda jiġani. Niftakar nħoss f'qalbi mulej kif qed ifiqu dawn in-nies kollha qudiemi u qed nara l-qawwa tiegħek u jien f'daqqa waħda tiġani wiċċi. U qabel ma qbad il-gitarra ħa nipprova l-aħħar ftit nissofja ftit imnieħri għax ma stajx nifilħu mbagħad l-uġieħ, vera beda jiġani ħafna mnieħri. Għamilt waħdek u f'daqqa waħda kif għamiltek kif missejt naqra mnieħri u sofjajt ftit ta' boċċa hawnhekk stess biċċa laħam minn imnieħri hawnhekk. Ħarġet minn ġol left nostril minn xelluk, inħsat, ħadd qata' qalbi bdiet tħabbad bis-saħħa u mort fuq kobdejja u għaklu mulej ma nafx qed jiġri di ma nafx hekk parti minn imnieħri jew parti minn moħħi, tant kienet kbira qatt ma u nżilt fuq il-kobdejja għaklu mulej mhux ħammut hawnhekk għax taħt il-glorja tiegħek hawnhekk. Imma vera bżajt, nkun onest f'dak il-mument. Pollep jgħidula, literalment ġiet issa surgically removed.